Waslu f'pajjiżna minn Ruma diversi xogħlijiet tal-artist Malti Giorgio Preca dan wara li dawn ġew mislufin lill-Heritage Malta mingħand il-familja tiegħu. Dawn ix-xogħlijiet jikkonsistu f'21 pittura, 4 pinġijiet u 6 oġġetti taċ-ċeramika li Preca kien juża biex ipitter. Issa dawn ix-xogħlijiet għaddejjin minn proċess ta' restawr mir-restawraturi ta' Heritage Malta sabiex kemm jista' jkun dawn ix-xogħlijiet ikunu preservati sabiex jitgawdew minn ġenerazzjonijiet futuri. Il-kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit spjega kif wara l-proċess ta' restawr jibda x-xogħol sabiex furja il-Maltin ikunu jistgħu jgawdu x-xogħol ta' dan l-artist Malti. Tista' jonqos challenge ikbar illi nagħmlu eżibizzjoni, nagħmlu wirja ta' din l-arti illi tkun esperjenza għal viżitatur, illi kull viżitatur ġej minn fejn ġej u minnu età għandu kemm għandu irid jifhem dak illi dal-artist propja rrid ifisser meta penġa daw il-pitturi. Il-konservatur anzjan ma' Heritage Malta Anthony Spanjol spjega kif Giorgio Preca ma kienx jintrabad bir-regoli magħrufa tal-pittura. Spjega kif fil-waqt li Heritage Malta għandha fida xogħol minn tiegħu li juri kif Preca kien jafsew ir-regoli huwa ma kienx iħalli xejn iżommu milli jesprimi dak li jrid f'libertà sħiħa. Giorgio Preca għamel dan ukoll b'libertà assoluta, u biex ngħidu hekk issagrifika ċertu regoli fissi fil-pittura kif għandhom jiġu applikati l-affarijiet, imma biex hu jottieni dak li verament xtaq li jpoġġi fuq it-tejla. F'konferenza tal-aħbarijiet iċ-Chairman ta' Heritage Malta Anthony Scicluna stqar kif minkejja l-pandemija din kienet sena ta' suċċess għal Heritage Malta. Fost oħrajn bil-wasla lura Malta tal-pittura ta' Mattia Preti, Boezju u l-filosofija u l-wirja li għaddejja bħalissa fil-muża bi 13 il-kapolavur ta' artisti kbar li ġew mislufa lil Heritage Malta għal perjodu twil. Id-direttur eżekuttiv ta' Heritage Malta Mario Kutajjar faħħar il-passaqli ta' Heritage Malta li titfa' dawl fuq dan l-artist rispettat fost sħabu l-artisti. Il-kuratura l-etnografija u l-arti fih dan Heritage Malta kien itkassar qal il-wirja ser tagħmel ġustizzja ma' dan l-artist li huwa meqjus fost il-pjonieri tal-arti moderna f'Malta.